Ix-xahar ta' Diċembru, ix-xahar tal-Milied, ma jistax jonqos li wasal iż-żmien li n-nies jibdew iduru l-ħwienet biex isibu r-rigali għall-qraba u ħbieb tagħhom. Din is-sena differenti minħabba qatt ta' restrizzjonijiet relatati mal-COVID-19. Ninsabu biss ftit ġranet il-bot mill-Milied u ma jistax jonqos ix-xiri għar-rigali tal-Milied. Ejjew naraw in-nies kif qed jaddattaw għal din is-sitwazzjoni tal-pandemija. Est ix-xiri għar-rigali? Naqas bdejt, ma għadni ma bdejtx ta' ħaġa żgħira. Iva ta' kollox lest. Għadni leta, fadal li ftit. Qed nippruvaw, nixru tal-aħħar. Għadna għaddejjin bija. Tibda taħseb ħafna iktar rigali biex taħkri atmosfera ħjar għal-Milied. Minħabba l-pandemija, ħafna ddeċidew li għal din is-sena kemm jista' jkun jevitaw ix-xiri ta' rigali u jagħtu biss rigali f'forma ta' flus lil dawk li żjed eżis għalihom. Ninsib nixtri xi ħaġa żgħira u tekfika sintihom flus. Din darba flus fuq nixtru. U fejn jitlu iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Milied u l-ewwel tas-sena, dawn jidher li se jinżammu minimi kemm jista' jkun. Id-daru se nissugraw. Fadlinna ftit ieħor ma jaqbilx issa, nitilfu kollox. Kwitaw. L-ewwel tas-sena iva, ħajkun differenti. Is-soltu nitilgħu il-belt jew hekk. Iva d-dar ġifieri mhux se nagħmlu klallhom dis-sena ħabba kif aħna qed tifhem kemm qed narawhom it-tfal ġifieri. Daqsxejn differenti għax is-soltu nintaqgħu iktar bħala familja kbira. X'kemm jista' jkun ma tantx qed nagħmlu gatherings ifhem noqogħdu attenti. Waħedna. Jiena u l-mara flimkien. Differenza bil-fors u naħseb kulħadd jiena titkun iktar attent u ovvjament la tipperikollek innifsek u laqas il-ħadd ieħor. Id-dar weħedna dis-sena. Qabel kien nagħmluhom barra Ħafna huma ddispeċuti li ma jistgħux qattaw dawn il-festi mal-qraba tagħhom, oħrajn qed jiddispeċjahom li ma jistgħux jaraw lil eżis tagħhom għax huma anzjani jew vulnerabbli. Madankollu xorta waħda sabu mezz ieħor kif iferħu lil xulxin. Għandi n-nepotijiet, narawhom minn fuq il-kompjuter. Għandi n-nanna tiegħi qiegħda f'home, allura il-visits jridu jkunu by appointment u qed tmur il-mami u oħta ovvjament, so nanna. Forsi tarawhom permezz tat-teknoloġija? Ekku, infatti qed nagħmlu il-kors fuq mobile permezz tan-nurses. Kemmuhom fuq FaceTime dejjem. Kristin Mamo għal Net News minn Taslima.